Hekk kif fadal biss 60 jum sabiex ir-Renju Unit itemm relazzjoni ta' 46 sena mal-Unjoni Ewropea, ħafna ċittadini Maltin jinsabu inċerti dwar is-sitwazzjoni ta' Brexit. Sitwazzjoni li minnha nfisha hija waħda ta' inċertezza hekk kif għad m'hemmx indikazzjoni jekk ir-Renju Unit huwiex ser isib ftehim qabel iqatt tal-karti minn mal-Unjoni Ewropea. Konxu ta' dan, il-Kummissarju Oli Malti għar-Renju Unit, Joe Cole, tkellem dwar il-possibiltajiet li għandhom il-Maltin li huma residenti fir-Renju Unit. Saħaq li l-ambaxxata ma qed tipprevedi l-ebda problema. L-indikazzjonijiet li għandna m'għandux ikun hemm problemi partikolari. Dwar ċittadini Maltin li ilhom jgħixu fir-Renju Unit għal iktar minn 5 snin, Cole saħaq li għandhom japplikaw għal proċess ta' settlement status. Is-sistema li qed jagħmlu l-Ingliżi li msejħa settlement status hija bażikament maqsuma fit-tnejn. Għal dawk il-residenti Maltin jew kella ċittadini oħra tal-EU li ilhom iktar minn 5 snin. Daw bażikament jekk ma jkunx għamlu xi qatt kriminali kbir, għandhom hemm proċess li jridu japplikaw għalih u jagħmluh u m'għandhomx ikollu problemi kbar u laqqas it-tfal tagħhom. Dawk li ma ilhomx iktar minn 5 snin jistgħu japplikaw għal proċess simili iżda wliedhom iridu japplikaw għaċ-ċittadinanza Ingliża. Mbagħad hemm il-branka l-oħra li għal dawk ir-residenti li ilhom inqas minn 5 snin. Bażikament huwa l-istess proċess tal-oħrajn. Bid-differenza li t-tfal ta' dawk il-residenti li inqas minn 5 snin iridu jkunu japplikaw għaċ-ċittadinanza Ingliża. Ma tingħatalhomx awtomatikament jekk il-ġenituri tagħhom jiġu aċċettati bħala residenti tal-Ingilterra. Quddiem dan il-perjodu ta' inċertezza, il-Kummissarju Oli appella biex dawk kollha li għandhom xi mistoqsijiet dwar il-futur tagħhom fir-Renju Unit jikkonsultaw mal-ambaxxata sabiex ikunu evitati kwalunkwe problemi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.